George! Sofia! George! Sibtkom fl-aħħar, ejjew miegħi għax il-papa qed jaħsel il-karozza bil-pipe. Allura, Mela ma tafux li meta taħsel karozza bil-pipe taħlu ħafna ilma? Kull minuta tkunu qed taħlu kważi 10 litri. Tiftakru meta kellimtkom dwar l-użu effiċjenti tal-ilma? Wettilkom li aktar minn 6 litri fil-minuta mhux effiċjenti. Tafu kemm idum jaħsilha l-karozza l-papa? dejjem għandu 10 minuti għaddej. 10 minuti? Dawk 400 litru ilma moħlija. Imma l-karozza rridu naħsluha. Jekk se taħsel karozza bidejk, ara li kollok biex tirregola l-ilma li ħireġ mill-pipe. Bekk, tiftaħu talaq l-ilma skont kif għandek bżonn. Jekk tagħmel hekk, tuża 70% anqas ilma milli kieku tħalli l-ilma ħireġ mill-pipe. Hekk biex taħsel karozza, tuża biss 120 litru ilma. Xorta ħafna. L-aħjar kieku tuża barmil. Anke jekk tbiddel l-ilma 3 darbiet, xorta taħli ħafna inqas ilma, għax hekk tuża biss madwar 30 litru ilma. Aħjar inkomplu naqilaw il-ħaxix ħażin għax dal-waqt ġejja l-mama. Naqilaw, u kif nerġgħu nsaqqu, jerġa' jikber. Biex tnaqsu l-ħaxix ħażin u anke tnaqsu t-tisqija, tistgħu tużaw il-mulching. Malċing xekun. Mulching hi kelma bl-Ingliż li tirreferi għal weraq niexef jew biċċiet ta' skuk nixfin fuq wiċċ il-ħamrija. Il-mulching hu tajjeb għaliex hu organiku, ma' żmien isir ukoll ikel għall-pjanti u jgħin biex jikbru insetti u dur bżonjużi għall-ħamrija. Minflok mulching tistgħu tagħmlu tapit apposta fuq il-ħamrija li jħalli l-ilma jgħaddi, iżda jagħti l-ħamrija mid-dawl tax-xemx. Għaliex għandna nattu l-ħamrija? Meta tagħti l-ħamrija, ix-xemx ma tilħaqiex u għalhekk il-ħaxix ma jkbirx għax dak irid ix-xemx biex jikber. Il-ħamrija mottija tibqa' aktar friska għaliex l-ilma ma jevaporax u għalhekk ma jkollkomx bżonn issaqqu ta' spiss. X'idea tajba? Tafu tajdu li metu l-aħjar ħin sabiex issaqqu l-pjanti li nsibu fil-ġdien? Meta tgħidilna l-mama, ħalli ma naqalaw xi għajta. Tajba di. Iżda l-aħjar ħinu jew kmieni fil-għodu, jew tard fil-għaxija meta tkun niżlet ix-xemx. Għaliex? Jekk issaqqu meta x-xemx tkun tiżreġ, l-ilma jevapora, il-ħamrija tixxotta u l-pjanti jibqgħu bilanċ u intom ikolkom issaqqu aktar ta' spiss. Il-ħamrija tħallu waqqat tixxotta ħafna, għax ħamrija xotta ma żommx ilma u dan jintilef minn flok imur fil-pjanti. Nistgħu nużaw il-pipe biex insaqqu. Jekk se tużaw il-pipe, użaw wieħed b'regulator biex tużaw biss kemm għandkom bżonn u mhux timlew kull imkien. Aħjar minn hekk, għall-pjanti fil-qsari tista' tużaw fliexken tal-ilma li jkollhom żennuna li jqattru l-ilma qatra ġol pjanti. Importanti wkoll li dejjem tpoġġu plattina taħt il-qasrija. Għandek bżonn tinħasar Rocky. Issa ntellek fil-kamra tal-banju. Aħjar jekk taħsel il-kelb fil-bitħa biex bl-ilma użat taħsel ukoll il-bitħa. Tistgħu wkoll tużaw ilma li tkunu ġbartu f'barmil fix-shower sakemm qegħdin tinħaslu. Minflok nitfaq fit-toilet jew naħslu l-art, nużaw biex naħslu l-kelb. Anke l-ilma tal-biru tajjeb biex taħslu l-kelb. Aħna għandna bir, iżda mhux kulħadd għandu bir. Min m'għandux bir iżda għandu bitħa, jista' jagħmel tank fil-bitħa u jiġbor fih l-ilma tax-xita li jinġabar u jinżel minn fuq il-bejt. Jekk il-bejt jinżamm nadif, dak l-ilma jista' jintuża biex issaqqu, taħslu l-art, tiflaxxjaw. U naħslu l-kelb. Il-familja tal-ħabiba tiegħi għandhom ħafna annimali, anki swimming pool għandhom. Swimming pool juża ħafna ilma, iżda nistgħu naqsu ftit billi ma nimluħx iż-żejjed sabiex meta nċaxfu fih ma ndajrux ħafna ilma li jispiċċa fuq il-madum u jinxef. U meta ma nużawx, nattuh batta ħalli l-ilma ma jevaporax. Ngħidilha lill-ħabiba meta nara. Tajjeb ħafna. Issa se jkollha ħallikom. Ħalli mmur nara fiex wasal il-papa fil-ħasil tal-karozza. Dan il-proġett u parzjalment finanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.